Il-bini ta' skola primarja mill-Kulleġġ Santu Wistin il-MEPA rrifjutat il-permess tiegħu mill-ġdid fil-mira tas-Sindku Nazzjonalista f'Tal-Pjetà Malcolm Mifsud. Dan l-iżvilupp mhuwiex adattat għal dak il-post. Fil-programm sibt il-punt fuq One Radio Malcolm Mifsud semma kif fost ir-raġunijiet qalet jopponi l-proġett hemm il-fatt li hu u l-mara tiegħu joqogħdu viċin tiegħu. Jien noqgħod viċin ħafna il-Kulleġġ ta' Santu Wistin. Jiena oġġezzjonajt personalment bħala Malcolm Mifsud u l-mara tiegħi. Ir-rettur tal-Kulleġġ Santu Wistin Fadar Allen Xerri f'kollegament telefoniku jgħid li din id-dikjarazzjoni tikkonferma dak li qal is-Sindku Nazzjonalista waqt is-smigħ tal-MEPA. Dr. Mifsud oġġezzjona li huwa s-Sindku għall-iżvilupp ovvjament minħabba interessi personali. Alright, li ħaġa li qed iddejqu hija li mill-Kamra tas-Sodda tiegħu jara l-biduta. Waqt l-istess programm Malcolm Mifsud qal li għadu kemm bagħat petizzjoni lill-Prim Ministru lill-Arċisqof biex juri l-residenti tal-Inħawi huma kontra l-iżvilupp. Fadar li nwieġeb li l-Kulleġġ Santu Wistin qed jiffaċċja persekuzzjoni. Dr. Mifsud għandu jew jara l-affarijiet sewwa. Alright qabel jitkellem, jew inkella qed joħodna ta' tfal. Jiena din hawnhekk tweġġani. Għaliex inna b'din il-persekuzzjoni snin twal. Ir-rettur tal-kulleġġ ikkonferma li se jappella mid-deċiżjoni tal-MEPA li twaqqaf il-bini tal-iskola primarja. Jgħid li dan il-proġett huwa meħtieġ biex il-kulleġġ jilqa' minn kmieni għal ħtiġijiet tat-tfal kif mitlub fir-riforma tal-edukazzjoni illi jagħmel il-Gvern stess. Hemm deadlines ċari li by 2014 ir-riforma tibda tiġi implementata. L-iskola primarja hija kważi ngħid jien indispensabbli. At the end of the day għalija personali li kolli skola oħra u l-bini tagħha hija biċċa xogħol li se toħodni minn saħħti.